Fit-tielet jum minn erba' tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista, is-Sibt, id-delegati kellhom l-opportunità jiddiskutu l-qagħda finanzjarja tal-partit. Matul din is-sessjoni saret ukoll preżentazzjoni dwar il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Laburista, wara li iktar kmieni din is-sena beddel l-awdituri. B'dan il-pass, il-Partit Laburista qed ikompli jonra l-obbligi legali tiegħu. Fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jippreżenta l-kontijiet awditjati tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali. Din il-preżentazzjoni kienet ukoll opportunità biex id-delegati jifhmu aħjar kif il-partit qed jassigura t-trasparenza u l-kontabilità interna tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Leonid Mackey, qal il-Partit Laburista jibqa' jagħmel l-almu tiegħu biex iżomma l-obbligi li jirregolaw il-finanzjament tal-partiti politiċi. Il-Partit Laburista dalgħodu seta' jiftaħ il-bibien tiegħu biex id-delegati jiddiskutu l-kontijiet finanzjarji tiegħu, seta' b'mod trasparenti jgħid x'inhu d-dħul tiegħu, x'inhu l-ispejjeż tiegħu u x'inhuma l-isfidi tiegħu. Din hija parti integrali mill-Konferenza Ġenerali tagħna sabiex eventwalment inkun nistgħu nitkellmu mal-awdituri biex f'Novembru nkun nistgħu nissottomettu l-accounts għas-sena preċedenti. Il-Ħadd, il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista, se tilħaq il-qofol tagħha bid-diskors tal-eluq mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela. Tilħaq il-qofol tagħha propju għada il-Ħadd ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, inkluż id-diskors tal-mexxej u Prim Ministru Dr. Robert Abela. Nagħmel appell biex in-nies jiġu iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jaħsbu kmieni għaliex madwar iċ-ċentru ħajkun hawn anke ċertu toroq li ħajkunu magħluqin, għandna l-parkeġġ miftuħ bis-swit iċ-ċentru innifsu sabiex fid-9:09 nilqgħu il-Prim Ministru Dr. Robert Abela.